Skont ċifri li għadhom kemm ġew ippubblikati mill-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea jirriżulta kif l-investimenti li qed isiru mill-Gvern Malti fl-industrija tat-turiżmu qed iħallu r-riżultati mixtieqa. Dan hekk kif pajjiżna u l-inqas wieħed mis-27 stat membru fl-Unjoni Ewropea li hu dipendenti fuq l-istaġjonalità f'dan ir-rigward u l-wasliet tat-turisti u l-jieli li qattaw fostna illum il-ġurnata prattikament huma imqasmin b'mod ugwali tul is-sena kollha. Sa ftit ta' snin ilu qatt tal-ukanti kienu jispiċċaw letteralment jalqu fil-perjodu għax-xitwa flimkien ma' postijiet oħrajn ta' akkomodazzjoni minħabba x-xottaġni ta' turisti fostna. Beluf ta' ħaddiema Maltin u għawċejn jispiċċaw qiegħda jew jagħmlu xogħlijiet ta' manutenzjoni bħal tintif, tibjiet u tikħir fl-istess postijiet biex ma jitilfux l-impjeg. Bil-maqlub illum din it-tendenza inbidlet ta' taħt fuq u kif tiddikjara l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA stess f'dawk li kienu jissejħu ix-shoulder months il-lukandi f'pajjiżna qed tirreġistraw żidiet sena wara oħra. Dan fl-istess ħin li wkoll żdiedu il-jieli u l-infiq mit-turisti kif jiġdu statistiċi tal-NSO. Sa tant mill-istatistika tal-Eurostat jirriżulta li ma' 22% biss tal-jieli kollha li qattaw it-turisti f'akkomodazzjonijiet turistiċi f'pajjiżna is-sena l-oħra li ġew irreġistrati f'Lulju u f'Awwissu l-aktar xarej biżlejn għas-settur turistiku fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont l-Eurostat stess, ir-rata medja Ewropea tal-jieli li qattaw it-turisti f'dawn ix-xarej kienet ta' iżjed minn 30% jew 9% iżjed mir-rata ta' Malta. B'differenza, il-Kroazja kienet l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kellha konċentrazzjoni ta' turisti f'dawn ix-xarej tas-sajf b'aktar minn nofs l-jieli kollha reġistrati fihom. Wara ġew il-Bulgarija u l-Greċja bl-aktar konċentrazzjoni ta' turisti f'Lulju u f'Awwissu. Iċ-ċifri konfermaw kif Malta tirnexxilha iżjed minn oħrajn tibbilanċja id-domanda turistika matul is-sena kollha u spiċċat il-perċezzjoni li tiġi hawn biss għat-temp sabiħ u l-baħar. Fil-miri tiegħu għas-snin li ġejjin, inkluż bil-Viżjoni Malta 2050, il-Gvern ukoll qed jimbotta biex l-esperjenza li tingħata lit-turisti f'pajjiżna tkun waħda unika bbażata fuq il-kultura u tradizzjonijiet fost oħrajn.